Il-ġimgħa, il-jum li ħafna kien ilhom jistennew. It-toroq ta' Malta u Għawdex donnom reġgħu bdew jieħdu r-ruħ u bosta bil-biss protettiv ħarġu minn djarhom sabiex ftit jerġgħu jibdew jgħixu n-normalità l-ġdida. Fil-jum li pajjiżna għamel pass il quddiem u taffa mir-restrizzjonijiet brabta mal-pandemija, ir-raġġi tax-xemx ta' Mejju ksew il-bin istoriku li jdawwar il-Belt Valletta, buħud reġgħu intefew jitpaxxew fuq l-imwejjed tal-kafeteriji fil-kapitali. Ninsabu hawnhekk fil-Belt Valletta fejn sa ftit ġranet ilu l-ebda ristorant jew kafeterija ma setew joħorġu l-imwejjed barra għal pubbliku. Iżda wara li ġew rilaxxati diversi miżuri brabta mal-pandemija donnom in-nies ħarġu biħġarhom sabiex wara jiem id-dar jerġgħu poġġu bil-qiegħda fuq mejda għax-xemx jieħdu tazza te jew kafe. Kien hemm ukoll min ħareġ biex waqt li jgħid kelmtejn wara diversi jiem id-dar jieħu żewġ pastizzi fi triq ir-Repubblika. Ġejt hawnhekk ħadd kafè ġiex pastizzi u niżlu li għasel. Ħafna. Ifimni, ibsa kienet u għada ftit imma dem taffi naqra u tuħu r-ruħ. Il-waiters tar-ristoranti u l-ġelateriji wkoll ħadu r-ruħ kif wara diversi jiem mingħajr xogħol bitbissima u entużjażmu reġgħu bdew jaqdu lill-klijenti tagħhom. Waħda minnhom tgħidilna li l-aħħar klijent ta' xahrejn ilu kien l-ewwel klijent tagħhom il-ġimgħa filgħodu. Unserta l-ewwel wieħed li servejt kien l-aħħar bniedem qabel ma ddeċidejna nagħlqu ta' malaj. Jiġifieri da wara raġel anzjan jiġi ewwel kafe u l-pastizz. U llum inserta l-ewwel wieħed li erġajna bdejna bih. Aħna ferħanin erġajna ftaħna u ovvjament ħanibqgħu pożittivi biex in-nies jibdew jerġgħu joħorġu u r-rota tibda ddur. U fil-jum tal-ġimgħa anki Benny li flimkien ma' Tonja kien jallegra lin-nies fit-toroq reġa' der janima lil dawk mexjin. Jiena minn mużika ma ngħaddix u badni breakdown ħanajdlek. Xarejn id-daru. Anzi id-dar qatt ma mill xejn f'ħajti bajjat id-dar kollha. Ġifieri ħassejtni għal daqshekk tal-u kniknes qatt ma mill xejn id-dar. Però daqsxejn mużga l-belt tajba hu. Fil-ġurnata tal-ġimgħa taħt diversi protokolli bdew joperaw ukoll diversi stilisti tax-xahar, lukandi, stabbilimenti oħra tal-ikel u ħwienet ta' żbuħija, rilaxxar ta' miżuri li ntlaqgħu b'mod tajjeb mis-settur turistiku u ekonomiku, miżuri li ser jerġgħu jibdew idawru r-rota ekonomika. F'Taslima spikkaw ukoll il-ħwienet muftuħin u min jieħu xi pinta birra u oħrajn ilegilgu l-inbit. Evidenti f'bajjiet prominenti madwar il-pajjiż kien hemm ukoll diversi nies li waqt li niżlu jiffriskaw f'Baħar Kalm u bdew il-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa u żammew id-distanza. Saħansitra xi operaturi ramaw ukoll id-deckchairs b'tali mod li tinżamm id-distanza ta' 2 metri. Xi wħud qasmu wkoll il-fliegu erħew l-gżira ta' Tlitoljiet dan jinqabel mal-kumpanija Gozo Channel tibda topera bl-iskeda normali tas-sajf. Isegwu dawn il-miżuri hemm dawk marbuta mal-pompi tal-petrol f'Malta u f'Għawdex kif mingħajr it-tnejn li ġej se jiġu estiżi l-ħinijiet tal-operat tagħhom. Il-ħinijiet il-ġodda se jkunu mit-2 sal-ġimgħa mis-6 ta' filgħodu sal-5 ta' wara nofsinhar, filwaqt li s-sibt se jsiru mis-6 ta' filgħodu sal-2 ta' wara nofsinhar. Intant f'dan il-jum il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli flimkien mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu żaru xi stabbilimenti tal-ikel fil-Belt Valletta fejn hemmhekk ġew milquha minn diversi sidien li faħru l-ħidma tal-Gvern u l-passi bil-galbu li qed jieħu favur Malta u l-Maltin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.